Waqt żjara li l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima għamel fil-kumpless tal-Kwart ta' Mil f'Ħalfar, Dr. Grima seta' josserva l-proċess ta' tqaxxir tal-wiċċ li kien jagħmel parti mill-faċilità l-antika kif ukoll xogħol strutturali ieħor. Spjega li fix-xogħol li għaddej instab li l-pedament eżistenti ma kinux adattati għal pjanti l-ġodda u għalhekk qed jinbnew mill-ġdid sabiex jilħqu l-istandards meħtieġa. Dr. Grima qal li din l-infrastruttura hija kruċjali biex jintlaħaq lan li Malta jkollha trakka għal karozzi. Fisser ix-xogħol li għaddej bħala serju u tekniku li jirrispetta l-weda tal-Gvern mad-dilettanti ta' dan l-isport. Il-Ministru raw ukoll il-bidu tax-xogħol ta' konkost fuq il-wiċċ ta' triq li se jintuża bħala l-korsa għal Kwart ta' Mil u l-bini ta' ħitan b'saħħithom b'livell ta' sigurtà skont standards internazzjonali biex jipproteġu lis-sewwieqa f'avvenimenti uffiċjali. Il-proġett jinkludi wkoll it-tħejjiet tal-bidu ta' xogħlijiet oħra bħal dawk ta' ġebilu konkos fuq il-binjiet tal-faċilità tal-Kwart ta' Mil kif ukoll it-tħejjiet tas-sejħiet tal-offerti marbuta max-xogħlijiet mekkaniċi, elettriċi u ta' finitura. Dawn huma kollha elementi neċessarji biex il-faċilità tingħata l-akkreditazzjoni mill-Federazzjoni Internazzjonali tal-Karozzi l-FIA. Il-Ministru Grima temm li jirringrazzja lil Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali l-NDSF għall-appoġġ finanzjarju li permezz tiegħu seta' jibda dan il-proġett u jitkompla skont kif ippjanat.